Kulħadd ta' Mejju bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar fil-Petting Farm ta' Taqali se jkun qed tittelna attività interattiva għat-tfal bl-isem Fairy Fun Sundays. Matul din l-attività fi spazju miftuħ ta' madwar 4,000 metru kwadru, il-viżitaturi se jkunu jistgħu jgawdu l-annimali u japprezzaw aktar lil min jieħu ħsiebhom. Se jkun hemm ukoll diversi attivitajiet mal-familja kollha fosthom tħawil ta' pjanti kif ukoll opportunità biex it-tfal jiddisinjaw ġnien. Dawn id-dettalji tħabbru mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Said u l-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat li attivitajiet bħal dawn isservu ta' opportunità biex it-tfal ikunu weqreb tal-ħajja naturali u jsiru ħbieb mal-annimali fil-waqt li tgawdew l-ispazji ħodor. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said spjegat li din l-attività sertejn it-tfal ikomplu japprezzaw l-importanza tal-annimali f'ħajjithom. Il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul spjega li kull spazju miftuħ qed jingħata l-ħajja b'diversi attivitajiet. Ftit ta' ġranet ilu ftaħna l-ewwel Green Open Campus ġewwa l-Mosta. Illum ġewwa Taqali qegħdin niftħu l-ewwel spazju miftuħ li ħajkollu t-tema wkoll tal-attivitajiet tat-tfal u anke attivitajiet tal-annimali. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur il-paġni ta' Facebook ta' Project Green Sostenibilità u sajt.